Fi stqarrija l-Awtorità tax-Xandir qalet illi fl-aħħar xhur iltaqet mal-management tal-PBS u ddiskutiet aspetti li kienu qed jippreokkupaw lill-awtorità fir-rigward ta' ċertu programmi kif ukoll dwar il-mod ta' kif jittellgħu l-aħbarijiet ta' TVM. L-awtorità qalet li bħala regolatur kellha żżomm dawn il-kuntatti biex tipprova twassal lil PBS ħalli itella servizz tal-aħbarijiet li jixraq lill-istazzjon nazzjonali. Qalet li f'ċertu okkażjonijiet il-preokkupazzjonijiet tagħha ġew indirizzati imma mill-monitoraġġ li għamlet tal-aħħar ġimgħat l-awtorità rriżultala li kien hemm diversi istanzi ta' nuqqas ta' imparzjalità. Imparzjalità qalet l-Awtorità tax-Xandir li toħroġ kemm il-mod ta' kif qed jiġu rrappurtati ċerti avvenimenti kif ukoll kif qed jintażlu l-aħbarijiet. L-Awtorità qalet li anke mill-kontenut u l-preżentazzjoni rriżultala nuqqas ta' imparzjalità. Għalhekk wara laqgħa li saret matul il-jum tal-ġimgħa, l-Awtorità ddeċidiet li tikteb formalment lil PBS fejn elenkat in-nuqqasijiet li rriżultawla minn monitoraġġ tar-rapporti li xxandru fl-aħħar ġimgħat fl-aħbarijiet ta' TVM. L-Awtorità witbet lil PBS u qed tesiġi li l-istazzjon jirranġa l-pożizzjoni tiegħu b'effett immedjat biex jiġu assigurati l-prinċipji ta' imparzjalità u trattament ġust fuq l-istazzjon nazzjonali. Dawn il-prinċipji qalet li huma importanti li jiġu osservati partikolarment fi żmien sensittiv li deħlin fih tal-aħħar ġimagħtejn tal-kampanja elettorali.